F'April tal-1975 l-ex-plejer Brazilian Pelé kien għamel żjara ta' 3 ijiem f'pajjiżna. Dwar din iż-żjara f'pajjiżna tkellimna ma' Father Hilary Taliaferro li kien ħabib ta' Pelé u ltaqa' miegħu diversi drabi. Moa News Father Hilary qal li pajjiżna kien ixxurtjat li plejer stilla bħal Pelé ġie f'pajjiżna. Jiena kelli ċentru sport edukattiv fil-Marsa, kien hemm xi 400 tifel jittrenjaw għall-futbol u kienu talbuna biex aħna nagħmlu miegħu training session fl-istadium tal-Gżira. Kienet okkażjoni sabiħa, kien hemm eluf ta' nies jaraw this session. Pelé kien għadu fl-aqwa tiegħu biex ngħidlek, bħala volja kien diġà kiber mhux ħażin, però kien għadu tajjeb ħafna u kienet okkażjoni sabiħa. Mhux biss dik l-okkażjoni tal-dik it-training session imma anki il-fatt li ltaqa' l-Marsa, it-trenja ma' tfal, kellem il-kulħadd. Father Hilary qal ukoll li f'din iż-żjara il-plejer Brażiljan ammira il-passjoni li għandu pajjiżna għall-logħba tal-ballun. Minkejja li aħna pajjiż żgħir, Pelé ammira il-passjoni kbira li hawn għall-logħba tal-futbol, ammira wkoll it-talenti tat-tfal li l-skills li beda jagħmlu kollha bdew jagħmluhom. Iva kien hemm ħafna tfal talenti dak iż-żmien. Father Hilary qal li l-ewwel darba li ltaqa' ma' Pelé kien fit-Tazza d-Dinja tal-1970 li saret fil-Messiku. Hawnhekk Father Hilary ħa ritratt mal-plejer Brażiljan u ffirmalu fuq ir-ritratt fejn rifera għalih bħala il-ħabib tiegħu. Father Hilary qal li huwa u Pelé iltaqgħu fit-8 edizzjonijiet konsekuttivi tat-Tazza tad-Dinja fejn kienu isibu ħin u jmorru ikla flimkien. Bl-aħħar darba li ltaqgħu Pelé u Father Hilary kien waqt it-Tazza tad-Dinja tal-1998 li saret fi Franza. Pelé ma kienx biss plejer kbir tal-futbol, imma kien raġel kbir. Kien kellu personalità. Kien bniedem ta' fidi kbira li kien jirrispettani immens bħala saċerdot. Konna sirna ħbieb matul is-snin. Imma l-umiltà tiegħu kienet kbira minkejja li kien l-aqwa plejer tad-dinja. Intant dwar iż-żjara ta' Pelé f'Malta, One News tkellem mal-ex-plejer tat-tim nazzjonali Malti Michael De Giorgio li kien fost l-400 tifel li dakinhar kien hemm fil-ground tal-Gżira li labu u ltaqgħu ma' Pelé. Naħseb kienet esperjenza kbira għal dak iż-żmien u għadni niftakara sal-lum ġifieri. Kull ma kelli jien kien li 12 years. Aħna konna parti mit-tfal taċ-ċentru sportiv edukattiv ta' Father Hilary. Niftakar kienu għażlu tfal miċ-ċentru stess u konna minna dik is-session training mhux logħba kienet session training iktar fuq teknika u skills li Pelé żgur kien kapaċi ħafna li jurina. Jgħid li messaġġ li għadda l-aqwa plejer fid-dinja kien reliġjuż, hekk kif qabel kull logħba kien irott is-salib u kien jgħin lil dawk l-aktar fil-bżonn. De Giorgio qal li Pelé kien ta' ispirazzjoni anke matul il-karriera tiegħu fil-futbol. Illum għadna nitalmu minn dawk l-affarijiet illum għadkowx ma' tfal nipprova l-iskil speċjalment il-Brażiljani huma għat-tfal huma importanti ħafna, kien jagħti ħafna importanza l-skills għax hekk ma jkollok skills fil-futbol jista' jkollok ħafna affarijiet tajbin imma il-ballun inti tikmandah mhux jikmandak hu.